Iċ-Ċentru Amerikan għal Kontroll tal-Mart, is-CDC, ħareġ twissija biex ċittadini tal-Istati Uniti ma jivvjaġġawx lejn Malta. Dan seħ eżatt fl-istess ġimgħa li fiha rajna żieda rekord ta' każi, 171 każ ġdid f'7 ijiem. Fil-komunikat, is-CDC qed iqis ir-riskju ta' infezzjoni mill-coronavirus f'Malta bħala wieħed għoli. L-Istati Uniti hu l-aħħar minn numru ta' pajjiżi li qed jipprojbixxi jew iwissi dwar vjaġġi minn jew lejn Malta. Kien eżatt f'nofs ix-xahar li għadda meta l-Ajruport Internazzjonali reġa' fetaħ kompletament. Dan wara li fl-ewwel ta' Lulju Malta kienet bittilqa' titjiriet minn 19-il pajjiż, għalkemm eventwalment kien hemm pajjiżi Baltiċi li bdew ipoġġu restrizzjonijiet huma stess fuqna. Din il-ġimgħa ħarġet ukoll l-aħbar li r-Renju Unit jaf ipoġġina fil-lista l-ħamra tal-pajjiżi l-aktar riskjużi jekk dan iseħħ tkun daqqa oħra għall-ekonomija u s-settur turistiku. Intant kważi fl-istess ħin li CDC ħareġ it-twissija tiegħu, iċ-Ċentru Ewropew għall Prevenzjoni u l-Kontroll tal-Mart li CDC kien qed jippubblika dejta li juri li pajjiżna issa tela fit-tieni post mill-pajjiżi Ewropej kollha għan-numru ta' każi ġodda irreġistrati per capita fl-aħħar ġimagħtejn, fejn biżna saħansitra lil Belġju u lil Franza, it-tnejn pajjiżi li qed jirreġistraw għad kbir ta' każi ġodda tal-virus.